61 għaqda volontarja jingħataw 800,000 euro biex iwettqu proġetti fil-komunità. Fost laqdiet volontarji li qed jibbenefikaw wara li jkunu skrutinizzati il-proġetti tagħhom hemm Dar Osannapija li tilqa' fiha tfal li għal raġuni jew oħra ma jkunux qed jgħixu mal-ġenituri naturali tagħhom. Permezz ta' fondi li qed jingħataw lil din id-dar f'Taslima, tfal li jkunu daqgħu ftit mill-imrar tal-ħajja jistgħu jkollhom futur isbaħ. Il-proġett li aħna sejrin nagħmlu huwa illi flimkien mal-MCAST aħna ser nagħmlu kors ta' 10 sessions li żgħażagħ li hemm jgħixu magħna f'Dar Osannapija biex jitalmu xogħol ta' maintenance biex meta huma jkunu indipendenti u jkunu qegħdin jgħixu għal rashom fl-appartamenti tagħhom, fid-djar tagħhom tajjeb, huma jkunu kapaċi jieħdu ħsieb tagħhom infushom. James Piteri tant li jaħdem bruħu b'ġismu ma' Salesiani jinsab ukoll sodisfatt li t-teatru tagħhom se jkun qed jirċievi għajnuna biex jiġi attrezzat aħjar. Hija importanti għaliex turi l-commitment tal-gvern fejn tidħol organizzazzjonijiet bħal tagħna li aħna nippruvaw ngħixu kif nistgħu bil-mezzi li għandna, naħdmu bi volontira wkoll għandna paid staff, imma dejjem ikollna bżonn għajnuna finanzjarja. Proġetti bħal daw jgħinu li ninvestu fil-organizzazzjoni tagħna u ninvestu fir-riżorsi ħalli nippruvaw kemm jista' jkun nilqu aktar nies. Fost għaqdiet oħra li qed jibbenefikaw hemm numru ta' soċjetajiet mużikali, għaqdiet sportivi u għaqdiet li jaħdmu fil-qasam tad-drittijiet tal-bniedem u dawk tad-diżabilità. Parti mill-fondi qed imorru anke għall għaqdiet li qed jagħmlu riċerka partikolari. Waqt iċ-ċerimonja mtella mill-Kunsill Malti għas-settur volontarju tqasmu dawn il-fondi mis-Segretarju Parlamentari għall-Volontarjat Clifton Grima. Huwa faħħar lil għaqdiet volontarji għal ħidma importanti li jwettqu biex itejbu ħajja in-nies. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.